Ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni illi għadni kemm għamilt huwa is-Sur Joseph Tonna illi insellimlu minn hawnhekk il-film ta' Arnold Schwarzenegger huwa Commando illi kien ħareġ fl-1985 u l-parti tat-tifla kienet ħadmita Alisa Milano. Issa llum kibret u fil-fatt qiegħed napplowdja ritratt tagħha kif inhi issa on my Facebook page għal dawk illi forsi jixtiequ jarawha.